صارتنا فلمكين مولاي كلمتك مقدسة فالبوحدة لينا قد بالجسم تبلك هاي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Ejjew niċċelebraw bil-ferħ din il-qoddisa billi ninaqdu mal-mulej biex din il-ġurnata u ħajjitna kollha tkun maqgħuda miegħu. Imma aħna dgħajfin għandna nuqqasijiet tagħna. U fejn hemm in-nuqqas tagħna hemm ukoll il-ħniena kbira tagħna. Għalhekk narfu ħtijietna u nitolbuh maħfra. Mulej, int li bil-mewt tiegħek fdejt lilna bnedmin midinbin, mulej ħniena. Kristu, int li bil-qawmien tiegħek tajtna ħajja ġdida, Kristu ħniena. Mulej, inti l-ferħ u l-imħabba tagħna, mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudisa din nofruha għal Robert Ferrante. Nitolbu. U Alla, bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, inġeddit għal ħajja ta' dejjem, erfan lejna l-awtur tas salvazzjoni tagħna li qiegħed fil-lemin tiegħek biex meta hu s-salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu int tkebbisna bil-lejna ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu bil-lejl derlu l-mulej u qallu, la tibżax, imma tkellem u tiskoċ għax jien miegħek u ħadd ma hu se jmiett idu fuqek biex jagħmillek ħsara għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu qagħad hemm sena u 6 xhur jgħallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut qamu għallenija kontra Pawlu. Tallaħ quddiem il-qorti u qalu, dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lill-Alla kontra l-liġi. X'hemm Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lill-Lut li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din hi kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom, arawha intom. Jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn u bagħathom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-kol qabdu f'Sosteni, il-kap tas-sinagoga, u taħ xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu l-Prixilla u Akwila. F'Kenkri għata xaru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Popli kollha ċabċbu jdejkom għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla għax il-mulej, il-oli u tal-biża sultan kbir fuq l-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja.
irrażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt rijlejna u jagħżlilna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla għannu lis-Sultan tagħna għannu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, intom qed tibku u tinħu, iżda d-dinja qed tifraħ qed iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom qed jitbiddel fena. Il-mara meta tkun fertilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-ġieħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, imma qatt nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jħodulkom. F'dak il-jum xejn ma jtisaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Fil-ħajja tagħna hemm momenti ta' tbatija u momenti ta' ferħ. Ġesu illum fil-Vanġelu wedna li il-ferħ tagħna ħadd ma jħodulna. Għaliex jgħid hekk? U kif nistgħu nemmnu li ħadd ma jħodulna meta forsi id-tbatijiet tagħna tant huma kbar li faċli nitħawdu u faċli wkoll nittamaw f'ħajja aħjar. L-ewwel nett għaliex id-tbatija fid-dinja? Hija konsegwenza ta' dnub ta' Adam minn hemmhekk. Għax Alla ma ħallaqniex biex imbagħtu, imma ħalaqna xbija tiegħu. U Alla huwa ferħ, Alla huwa mħabba. Allura jekk Alla huwa mħabba, għaliex ippermetta li kien hawn it-tbatija fid-dinja? Għax il-bniedem warrab lil Alla mill-bidunett. Adam dineb ried jieħu post Alla u nħeba x'ħinra il-konsegwenzi ta' dak id-dnub, imma Alla ma rifittxu, għallu fejn int? U hekk jagħmel Alla magħna, fejn int fit-tbatija? Ġesu għamilna eżempju ċar, it-twelid ta' kull wieħed u waħda minna. Hija tbatija kbira, intom speċjalment l-ommijiet tafu xi tfisser, imma hemm ferħ kbir jgħidilna għax twieled bniedem fid-dinja. Ġesu ma jtinix bil dan l-eżempju din l-istorja, imma huwa stess għex din ir-realtà, dik it-tbatija f'ħajja umana, speċjalment fil-passjoni tiegħu, imma dik il-passjoni għaddiet bil-qawwa tal-qawmien. U Ġesu il-xost ma jfakkarniex fil-tbatija, ma jwaqqafniex hemmhekk, imma jurina il-qawwa u d-dawl u l-ferħ tal-qawmien. Issa Ġesu fil-Vanġelu ftit qabel dan is-sil tal-ismajna qalilna: ibqgħu fija u jiena fikom u l-ferħ tagħkom ikun kbir. Din hija s-soluzzjoni eżempju. Quddiem it-tbatija jekk ninaqdu ma' Kristu li bagħti, tgħidilna l-Knisja, ninaqdu wkoll ma' Kristu f'xost.
Xukultant xħin id-batija tkun kbira ma narawx dan is-sebħ tal-qawmien, imma l-fidi sittenna għaliex aħna maħluqin biex nħobbu u biex nkunu moħbubin minnu. U allura kif tallimna Knisja speċjalment f'dawn iż-żmien tal-għid illi id-batija jintrebħu, id-batijiet kollha jisparixxu. Għaliex? Għax hemm il-qawmien. Allura ejja eżaż bien. Ma nħallux id-batija taffiġna iktar milli hemm, għax kultant ikenna ftit batija u nkabru għażejjed għax jew ingeglu jew nitilfu s-sens tad-batija. Id-batija hija passaġġ għall-ferħ. Is-salib huwa passaġġ għall-glorja. Allura anki aħna rridu naqdu ma' Kristu għax Kristu huwa dak l-għajn tal-ferħ, l-għajn tal-mħabba. Ejjew bl-interċessjoni ta' Omna Marija ta' Pinu li quddiem id-batijiet żgħar jew kbar ninaqdu ma' Kristu xost. Nitolbu minn Alla missirna id-don tal-ferħ tal-Ispirtu ta' Ibnu xost li jimlina b'kuraġġ id-dwejja ta' issa ma huma xejn ħdejn is-seb li jgħat jidher. Għall-insara li jbatu għax huma leħen profetiku kontra l-inġustizzja, l-ipikurasija u l-moħrija nitolbu. Għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha u biex int missier tbiet mid-dinja kull teddid ta' gwerer, ta' inġustizzi, ta' disgrazzi u ta' kull tip ta' dwejja nitolbu. Għall-ummijiet li sejrin jagħtu l-ħajja lill-ulied ġodda biex int mulej tagħtihom il-ferħ li jkollhom trabi qawwijin u sħaħ nitolbu. Għalina l-koll biex l-Ispirtu Santu ifejjaqna mid-batija li tiġi mis-sitwazzjoni tad-dnub u jagħtina l-ferħ tal-ħarsien ta' Awliet Alla nitolbu. Għal-morda, speċjalment dawk li tolbuna nitolbu għalihom, dawk li huma forsi disperati għax imbeżżejjem il-futur, dawk li huma weħidhom u iżolati, speċjalment mill-familjari, biex isibu il-faraġġ u l-kuraġġ fil-fidi fi Kristu xost nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo il nostro Signore perché le sofferenze di ogni giorno possono travedere la luce della resurrezione che Cristo Gesù ci ha regalato con la sua potenza. Preghiamo, nitolbu. Fiskiet irresqu it-talb tagħna. U Alla, int qed fil-qalb tal-bniedem id-don tal-intelligenza u r-rida tajba. Ibatilna l-Ispirtu Santu biex imexxina lejn il-verità sħiħa ħalli nkunu nistgħu insejħu disċipli ta' Ibnu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tubita jtajna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-artu xol il-bidem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissejjeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita jtajdna dal-imbit li din nofrulek, frotta d-dili u xorb bnidem li minnu jiftarina il-xorb tal-ruħ. Itolbu ħuti biex il-sakrifiċċju tijaj u takom ikun joġob lill-Alla l-misser li jista kollox. Ħen mulej għal-familja tijek u l-offerta li qed tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsen tijek biex ma titfixkirx fil-grazzja li inti tagħtija bis-seb tal-qawmien bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej mser tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna li dolodu nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda affer akbar inxandru f'dan iż-żmien li fih ġie issakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina il-qassis l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwet tas-sema mas-setat tal-anġu l-qaddisin jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smawitu l-arti mlija bil-glorja tiegħek. U sanna fil-oli tasmawi. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Għanna fil-oli tasmawi. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikra ħal-kalċi reġa' ratti l-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej, xandi bil-fer għaw mettijek, nistennek sa ma tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħaj, għax oġbuk til-għana għawn u dimek biex naqduk. Mitċakontani tolbu, l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet, li jinna nirdu sem mil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'Robert Ferrante li joġbok issejjaħlu għal għandek minn di-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebkuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja u btama nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li jinti vismawek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jidoflar. Ħobna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la d-daħħalniex fid-diġrib iżdar iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tijek, inħallilkom islem, natikom islem tijaj. La tħaris lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' knisja tijek. Għati jaslemu laqda li jintrit fija, int li teħx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu biju ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Danu Ġesu ir-rebbieħ fuq il-mewt. Danu l-ħarruf talla li naħħi d-dubet ta' dinja. Ħajnina aħna l-mistidna l-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. bil-fer inkantaw, man jataraddi l-ħajr nalmu lil-mulej. Għanersu quddimu bil-fer winta mafqalbna, għanannu għan jaġdida lil-sidi s-sema u l-art. Bil-fer inkantaw, għan jataraddi l-ħajr nalmu lil-mulej. Jifirħu l-muntani, jifirħu s-siġar kolla, jifirħu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulej. Bil-fer inkantaw, għan jataraddi l-ħajr nalmu lil-mulej. Jisebbu lil-ismu la safar tal-erin, lil-ismu jisebbu l-kwikeb bil-fjuri tal-idin. Bil-fer inkantaw, għan jataraddi l-ħajr nalmu lil-mulej. Għanannu fuq l-arba jiseb tal-qawwa tiegħu, ħanfaħru
Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Nitolbuk xerred dejjem u lej il-ħrina tijek fuq dawk li jinti salvajt u zommhom taħt il-ħarsen tijek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni tal-ibnek jibqgħu jġarbu l-fer tal-qawmen tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex nafdaw fidejja id-ġrajiet ta' ħajjitna, speċjalment tal-lum, li ngħixu maqudin miegħu biex id-batijiet ma jafġuniex, imma naraw id-batijiet passaġġ għal-ferħ. Għalhekk ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina metin bin, issa vissija tal-met tal-amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi u l-fer ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewa ta' Mejju lontana Marija, omerġi dak ismek sabiħ